B'investiment ta' €1,000,000 sala li tilqa' fiha pazjenti irġiel fl-Isptar Monte Carmeli se tinbidel minn waħda li tħalliet fi stat ta' abbandun u telqa għal waħda mamra u attrezzata għal bżonnijiet tal-pazjenti. Ix-xogħlijiet jinkludu fost oħrajn xogħol infrastrutturali fuq is-soqfa, sistemi ta' dawl u tal-ilma ġodda u xogħlijiet ta' tisbieħ. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn spjega kif ix-xogħol li qed isir fuq din is-sala se jkun qed jibda xogħlijiet fuq is-swali kollha tal-Isptar Monte Carmeli. Xejn matul is-snin sar refurbishments fih. Allura ħana nafu li hawn problemi kbar mhux biss ta' li ċerti swali mhumiex sbieħ biex tħarhom, imma kien problemi ta' dawl, problemi tal-ilma, problemi ta' soqfa. Daw bdejna nindirizzawhom qed nbidlu s-sistema tal-ilma, nbidlu s-sistemi tad-dawl, nbidlu s-soqfa fejn huma perikolużi, però wkoll qed nagħmlu refurbishment sala. Din hija l-ewwel sala li bdejna refurbishment fuqha. Din is-sala biss ħad iswina madwar €1,000,000 biex nagħmlu refurbishment fuqha. U tisħa tkun tisħa 23 pazjent. Il-perit tal-proġett John Papa Ġarkopolo spjega x-xogħlijiet li qed isiru minn 36 ħaddiem li mistennija jitlestew fil-ġimgħat li ġejjin. Ix-xogħlijiet li qed isiru ma' bażikament fuq dak li jgħidulu power, lighting, fire u IT. Apparti l-finishes in ġenerali qed nieħdu ħsieb l-istruttura eżistenti li hija ta' ċertu żmien. U ovvjament qed nieħdu ħsieb it-travi li qed jinżabbaw għal kontra is-sadit u anke mħabba l-fire u anke qed nieħdu ħsieb il-ħitan u l-kmama tal-banju kollha kemm huma. Dan il-proġett kien xprunat mill-Fondazzjoni Marigold li fl-aħħar 4 snin għamlet proġetti fl-Isptar Monte Carmeli blan li joffri spazju isbaħ għal pazjenti. Proġetti li fost oħrajn raw tisbieħ fis-sala tan-nisa u dik tat-tfal. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Michelle Muscat qalet li din is-sala kien jeħtieġilha xogħol infrastrutturali kbir u li fiċ-ċokon tagħha il-Fondazzjoni ma setgħetx tiffinanzja. Għana f'dawn l-aħħar 4 snin xtaqna li ngħinu b'mod aktar konkret il-kawża tal-mart mentali. Hija kawża li għadha tbati minn tebu kbir fejn ovvjament ħafna min-nies anke jiddejqu jgħidu li jiġu hawnhekk u ovvjament meta tiġi hawnhekk l-environment ma kienx wieħed li jilqek ħafna. U allura meta dawn l-aħħar 4 snin għamilna proġetti żgħar imma sostanzjali. Hija esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li l-Gvern ċentrali daħal għal dan l-investiment li se jwassal biex din is-sala toffri l-aqwa ambjent ta' kura għall pazjenti.